Malta offrit li sservi bħala pajjiż medjatur bejn ir-Russja u l-Ukrajna bilan li jsiru diskussjonijiet sabiex jiġu miftehma termini għal waqfin mill-gwerra bejn dawn iż-żewġ pajjiżi. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg fuq l-RTK. Id-Deputat Prim Ministru spjega kif fl-aħħar ħinijiet wara l-laqgħa kolorita li saret il-bieraħ bejn Trump u Zelensky fil-White House ikkuntattja l-uffiċjali tal-Istati Uniti u offra s-servizzi ta' Malta filwaqt li appoġġja l-appell tal-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni biex jibdew taħdidiet ta' paċi. Naħseb importanti dak il qal President Macron. Fejn President Macron fakkar dak li aħna kontinwament qed nagħmlu qed ngħidu li jisma' f'din il-gwerra hemm aggressur wieħed li huwa Putin u l-Federazzjoni Russa u hemm vittma li hija l-Ukrajna u l-poplu Ukren bit-tmexxija tagħha wkoll. Imbagħad l-element ta' il-messaġġ tal-President tal-Kunsill tal-Ministri Meloni. Kif hi qiegħda tgħid isma' iktar milli noqogħdu nagħtu bejnietna għaliex jekk inqasam il-punent nafu min igawdi, ejja nfittxu niltaqgħu u niddiskutu id-diversi temi u nibdew bl-Ukrajna. Komunikajt jien ma' min ħassejt li kelli nikkomunika propju wara l-bieraħ filgħaxija, illi anke jekk nersqu lejn din il-proposta ta' Meloni, Malta bħal jiena ċert hemm ħafna pajjiżi oħrajn għandna nkunu lesti li noffru spazju fejn anke daw it-tip ta' laqgħat isiru. Dr. Ian Borg saħaq li hija ċara li ż-żewġ partijiet jixtiequ li tieqa fil-gwerra imma minkejja dan ma jistgħux jaslu fi qbil fuq il-kundizzjonijiet li fuqhom għandha tiġi bbażata l-gwerra. Dwar dan tkellem ukoll il-Prim Ministru fejn saħaq li s-sibt filgħodu Borg wassal il-proposta tal-Gvern Malti biex pajjiżna iservi ta' ċentru għal taħdidiet tal-paċi bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Dan fil-waqt li saħaq li Malta kienet għadha u tibqa' promutur tal-paċi. Għal kif Malta kienet minn tal-ewwel li tkellmet fuq il-bżonn tal-paċi, anke meta kien hemm min sostna li l-enfasi li tintrebaħ gwerra. Tem jgħid li fil-gwerra m'hemmx rebbieħa, hija biss il-paċi li tfisser rebħa u għal rebħa prezzjuża bħal paċi l-ebda sagrifiċċju ma huwa kbir wisq.